Il-professur Godfrey Pirotta huwa lecturer fl-Università ta' Malta huwa kiteb azz ta' kotba fosthom wieħed dwar il-Parlament fis-sena 2006. L-opinjoni tiegħu dwar il-Parlament hija li n-nies tilfu l-interess u għalhekk hemm bżonn li jsir xi ħaġa. Jekk il-parlamentari ma jurux biżżejjed interess fil-Parlament, ma jistennewx il-pubbliku juru interess fil-Parlament. Segwu mill-qrib il-ħidma tal-Parlament fl-aħħar snin u l-opinjoni tiegħu dwar il-proposti mresqa minn Joseph Muscat, it-tnejn għal tmexxija aktar trasparenti huma pożittivi. Dal-proposti għalhekk jiena interessat fihom għax qed jimmiraw biex jibnu kolonna soda ta' politika biex il-pajjiż, in-nies hemm barra ikollhom id-dawl tagħhom li jgħidu sma' hekk għandha tkun il-ħajja pubblika u hekk għandha tkun il-ħajja tagħna fuq il-post tax-xogħol. Li aħna kulħadd jagħti d-dover tiegħu skont ma hu mitlub. Waħda mill-proposti li qed jagħmel il-Partit Laburista hija li l-parlamentari jitħallsu tas-seduti li jattendu sakemm ma jkunu skużati. Il-professur Pirotta qal li proposta bħal din tagħmel ħafna sens u ssegwi l-prattika ta' parlamenti oħra barra l-pajjiż. Hemm bżonn dal-pajjiż. Kif itqal il-bieraħ, jien ħadd gost l-ewwel sentenza li ntużat. Lill-membri parlamentari għandhom ikunu ta' eżempju għall kumplament tas-soċjetà. Dwar din il-proposta kiteb l-editorjal tal-ġurnal The Malta Independent li ddeskrivija bħala l-aktar waħda li tagħmel sens. Proposta oħra li qed jagħmel il-mexxej Laburista hija li jitwaqqaf kummissarju għall-istandards. Jkun hemm persuna responsabbli mill-istandards ta' aġir tajjeb hija waħda mill-iktar importanti. Għaliex din importanti ħafna għax ikun indipendenti mill-gvern ma jistax ikun naqgħu fis-sitwazzjoni li huwa il-Prim Ministru jew xi uffiċjal politiku li jgħid meta sar ksur